Fl-aħħar sigħat kienu konfermati 3 fatalitajiet oħra kaġun tal-pandemija tal-COVID-19, kif l-ammont ta' vittmi telgħu għal 258. B'din is-47 ġimgħa ta' nimxija tħalli diġà 10 vittmi. L-aħħar vittmi huma żewġ irġiel ta' 83 u 68 sena rispettivament illi mietu fl-Isptar Mater Dei u mara ta' 86 sena illi mietet fil-Good Samaritan. Il-każijiet attivi komplew jiżdiedu wkoll kif pajjiżna esperjenza 193 każ ġdid tal-virus, bit-total ta' każijiet issa jitla' għal 2682. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fuqhom mill-imxija 148 persuna. Il-każi totali minn Marzu l-hawn issa telgħu għal 17,192, bit-total ta' dawk illi fiequ jitla' l 14,252. Il-Ministeru ħabbar ukoll dettalji brabta ma' kemm il-persuna ħadet il-vaċċin għal kontra l-virus, b'kollu s'issa nataw 22,371 doża. 1,694 persuna ingħataw it-tieni doża. Intant f'intervent waqt il-programm NetLife, il-virologu Chris Barbara qal li dak li qed jiġri f'Iżrael juri s-suċċess li qed ikollha t-tilqima għal kontra l-COVID-19. Fl-Iżrael, pereżempju, illi hemm ħafna nies li ħaddu żewġ dożi, minn dawk in-nies kollha li ħaddu dawn iż-żewġ dożi tal-infezzjoni, ftit li xejn kien hemm każijiet li qabdithom il-COVID. Dan huwa l-iktar pajjiż illi mexa l-qudiem fir-rigward tat-tilqima kontra l-virus. Chris Barbara sostna li f'Malta kien hemm każijiet fejn dawk li ħadu l-ewwel doża tat-tilqima spiċċaw xorta ħadu l-virus u riżultaw pożittivi. Dan għaliex doża waħda mhix biżżejjed biex tipproteġi lil persuni kontra dan il-virus. Huwa saħaq li n-numri għoljin ta' każi pożittivi ġodda qed tirreġistra pajjiżna ta' kuljum huwa riżultat li mhux kulħadd qed jobdi il-miżuri ta' mitigazzjoni. Dwar il-varjant ta' dan il-virus, Chris Barbara qal il-varjant Ingliż għandu tendenza li jittieħed iktar malaj brata ta' 70%. Huwa kkonferma li s'issa f'Malta kien hawn biss 3 każi tal-varjant Ingliż. Il-virologu Barbara saħaq li bdew isiru testijiet kliniċi sabiex iktar il qudiem it-tilqima kontra l-COVID-19 tibda tingħata wkoll lit-tfal.